Senjuria wekken n għaddu għal t iġrija tal programm fejn et inkomplu bil-kampjonat għal-zumel tal-klassiko per il-pride kajen, kampjonat li trot għal-zumel franċizi bin-numru iħeta wek fakir demon, nejn fakir pinġa bin-numru li ta tamp. Erba Gringo Marankur, Hamza Joyoniko, bil-numru 6 Fast and Rock, Seba Dardanus, bil-numru 8 Imperatriz Darx, Disa, Anna lil Flair de Blej, Ashra Kalina Castell, bil-numru 11, Eri dell'Ormeria wek għek bidu uffiċali ta' din il tigrija fakrukom u erba oħra li ridu jamluwa għal-fazi tal-semifinali, anke minn din il-tiġrija bħal-taqabela, Enna l-mekk il-bidu tajjeb ma l l-fakir ġeni ma l-naħat u jara mill ewel l-gringo marankur li u koll li kollu it-luq tajjeb li jara himure propju fuq u din il-fazi tal li ma l barra abarra jgħat jaffanza u koll dak li huwa ġojoniko Ryan kassara u din il-fazi tal li jgħati jgħat imur ma' leaders mek ta' i-prova i jpoġi ta' pressjoni l gringo marankur li bieħ kersti naqsisa jider li mux intenzjonat iċedi postu fu uddiem mbaħt wara dawn iżomm postu me mek Brian Healy per ta' Parkjat us parkjat wara jizzime l-filmik xuf u rodni għat il flimkien ma' dak li juwa emmek fakir pija izzom il-dar il-leader ma' naħata da' dawn un il-kopja fakir Demon ta' Dennis in Cortis so, u uh, propju ġoju, u um, uh, Fast and Rock ta' Marco Refalo, Imperatriz Darx u uh, Flair de Blay, Meg Vdikalorni, madwar il-7 u 8 pozizjoni. Ftit il-difikulta għemmek għal-ġojoniko biex bekk ta' għek darda jinkiexef din il-fazi tal-tiġrija jiprofa jirreagġiċi għemmek gringo marankur barra għan jinexilu għal-dana l-attak għek mal naħata barra tija biex bekk issa u għad li il-kmant minn dak li juwa il-zimel gringo marankur li kien iħati l-idja saftit tal-momenti jilu għek jifissa dawn nismi ma għedhi tilajn fil gurva ta' naħat għal-lemin ta' għana dar danu wara, sjara għaraħ emmek l-fast stand rock li fl ma' Marko Refalo jibda pressjoni għawek fuq l-lider ġdijt tal-tġrija, bat għadinna raw emmek li l-flair de blej li t-prova t-avvanza' fl ma' dak li juma mekk il-zwimel il palmuma fakir Pija li jaddi fil-tilet pozizjoni f'din il-fazi tal-tiġrija dar u si kompli jir-Rezisti l-attak ta' fast and rock ma' naħta barati għaw fakir Pija jitħol bil-mot il-mot nistaw najdu għek wara dar dawn ta' uddim biex un-Bat fl de blej edha t-rezisti l-attakki ta' zwimel oħrajn palmuma Harikendu tamp u fakir demon minn imperatriz Darx li u kollissa tibda is sip il ta' taħħa għall-axħar 200 metru ta' din il-tiġrija kif daw daħlu fil-dritta finali fuq u dar Dardanus minn fakir pija li jissa jen għala min warraħem me kibda l-attak finali ma' mannaħta ġewa, fler de u koll ġeja veloċi mannaħta barra, harikendu tamp li koll jissa jtjene xilu, imuri fuq u ddim għawek tamp li jihu il-kmante, harikendu tamp minn fakir pija mba Dardanus u fler deblaj min imperatriz dar deru deħlin me mek fl-ewel metri ta' dawn ta' din il-tiġrija. Mim l -isba al -down il isbaħ għal-dawn il-parteċipanti li baqaw kumpatti sal-axħar gurva għawek ed-dinna għaw il-li ikkun finalmente propju dilin baldakina per mesta ħarikendu tam il-jaqta il-linja finali l-ewel emmek madwar tul minn fakir pija dardano su fler deblej biex għandna għanna nizatawnajdu għek rizultat provizorju ta' dine il l Nifraħ lek dilin għal din rebħa dan iż tibda bħal wieħed mill-favoriti minkejja l-fatt li kien għadu qatt ma' rreġistra rebħa meta tas-sena l-oħra, però lanqas fil-karriera tiegħu għal kemm f'Malta deġà rajni jeħjieħu ħames darbiet fit-tieni post. Din rebħa tiegħu anke barra. Iż-żima bdejt t-tieni, kemm il-darba ħad it-tieni bih. satat t-ġiħdik il-ġurnata li jirbaħ, ullum waslet. Illum, pero, minn kaj għalik numru tajjeb wara l-karotza tatlu, tlu, nistaw najdu nbat l ferm u kien biz fi dritt finali rajnik tamel dak li sprint li waslet għal rebħa. numru jatem, naħseb biex tuħlu ma' s l-axħar doħroġ biex ma' l-axħar iz zilom tajjeb. Nifraħlek dilin għal din ir rebħa nifirħu kol l-sidin ta' dan il bin-numru tlieta Hurricane du temp. misjuq minn Dilim baldakino.